L-opportunizmu mhuwiex kejn ta' governanza tajba. Sarja ċara mill-President tal-Kulleġġ Kunsillieri Lokali Partit Nazzjonalista li jimxi Berras u Envin Bartolo, direttur kunsillieri lokali tal-Partit Nazzjonalista, hekk kif dak li qed jagħmel il-Gvern ta' Roberta Bella permezz tal-kunsillieri tiegħu fil-Kunsill Lokali tal-Gargur mhux xejn għajr opportunizmu politiku li jarmi għal kollox ir-rieda espressa mir-residenti permezz tal-proċess demokratiku li fuqu mibni dan il-pajjiż. Il-proċess tal-elezzjonijiet. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Laburista qed jipprova jiġġustifika attakk politiku faxxista fuq id-demokrazija fil-Gargur. Bil-mozzjoni ppreżentata mill-kunsillieri tal-Partit Laburista u l-kunsilliera indipendenti iridu itajru lis-Sindku Helen Gawci. Fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali ta' Ġunju 2024, il-poplu tal-Gargur għamel għażla ċara. Rid li l-Partit Nazzjonalista jmexxi l-lokalità b'Helen Gawci bħala Sindku. Din l-għażla trid tiġi rispettata u l-ebda manuvra politika minn minoranza li ma ġiġ fdata bit-tmexxija mi se tbiddel dak li vvutaw għalih il-Gargurin. Il-kunsillieri li qed jippruvaw jieħdu l-kontroll tal-Kunsill qed jixtu fuq is-Sindku responsabilità li jafu li l-liġi tgħid li huma responsabbli tas-Segretarju Eżekuttiv u mhux tagħha. Aktar minn hekk kif joħroġ ċar mill-minuti tal-Kunsill stess, mill-bidu ta' din is-sena l-hawn taħt it-tmexxija ta' Helen Gawci bħala Sindku sar progress kbir biex tiġi rranġata s-sitwazzjoni finanzjarja tal-Kunsill Lokali tal-Gargur. Il-Partit Nazzjonalista qed jistenna li tliet kunsillieri jelenkaw in-nuqqasijiet li qed jallegaw u jippubblikawhom.